l-energy drinks, magħmulin biex jistimulaw lill-ġisem f'daqqa. Madankollu, l-effetti tagħhom fuq is-saħħa jistgħu jkunu problematiċi. Ma' TVM News il-psikjatra Anton Grek spjega li dawn ix-xarbiet huma magħmulin minn ammonti kbar ta' kafeina u zokkor huwa kien skjett dwar l-effetti psikoloġiċi tal-energy drinks. Jista' dak li jkun qabdu ħafna sintomi psikoloġiċi bħal ansjetà, irritabilità, dwejjaq, etc. Però anke jistgħu jaffettwaw il-ġisem, jistgħu jaffettwaw il-qalb u anke s-sistema tal-insaret. Infatti ġiri jkun hemm każijiet fejn tant jieħdu li jispiċċaw l-isptar. Il-professur Grek kompla jgħid li meta mħaltin mal-alkoħol jew mad-droga, l-energy drinks jaffettwaw il-qalb. L-energy drink tat iżommok isimha magħha bl-enerġija. U l-effett tal-alkoħol ma tkunx qed tħossu ġo fik. Allura wieħed biex ngħidha b'mod sempliċi jkun fis-sakra u ma jindunax. Huwa qal kif f'sitwazzjonijiet stressanti bħall-eżamijiet l-istudenti m'għandhomx jieħdu dawn ix-xarbiet qabel għax jistgħu jaffettwaw il-konċentrazzjoni. Il-professur Grek għamilha ċara li l-aħjar mod kif in-nies ikollhom l-enerġija u billi jorqdu biżżejjed, jieklu ikel tajjeb u jagħmlu l-eżerċizzju fiżiku.